Kmieni mas-sebħ tal-ewwel jum tal-ġimgħa Marija minn Magdala tmur fejn il-qabar ta' Kristu u baġel kbir issibu vojt. Bil-ġirja tmur tgħid lill-apostli u Pietru u Ġvanni skont il-Vanġelu huma wkoll jiġru lejn il-qabar ta' Kristu u jsibuh vojt. Kull ma kien fih il-faxex li bihom kienu sawru il-ġisem ta' Ġesu. Insellmilkom u nistedinkom għal 280 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-qabar vojt isir is-sinjal tar-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt. Dak li lejh ħarisna mislub fuq il-Kalvarju, dak li lejh ħarisna jiġi midfun fil-qabar u s-siġillat, issa tassew qam minn bejn l-imwiet għal ħajja ġdida u jsieħeb lilna wkoll f'dan il-qawmien minn bejn l-imwiet. Bħad-dixxiplu l-maħbub aħna nidħlu fil-qabar, naraw u nemnu li Ġesu qam tassew mill-imwiet. F'dinja bla tama, f'dinja li bħalissa għaddejja minn gwerer fl-erba' rkejjen tagħha, f'dinja taqtih il-qalb, f'dinja li rawmet kultura tal-mewt, Ġesu jqum minn bejn l-imwiet u jsejħilna biex b'tama kbira aħna wkoll ma' Marija, ma' Pietru, ma' Ġvanni niġru lejn il-qabar u nistqarruh ħaj, nistqarruh imqajjem minn bejn l-imwiet, kapaċi idawwal u jagħti tama l-ġdida għal tant sitwazzjonijiet imwera fid-dinja tal-lum. Il-mewt, il-vjolenza, il-gwerer, il-mard mhumiex l-aħħar kelma. Il-mewt infisha mhijiex l-aħħar kelma għax Ġesu ħareġ rebbieħ fuqha. Din hija t-tama tagħna. Din hija t-tama li aħna nsejsu kompletament fuq Kristu illi qam verament minn bejn l-imwiet. Din hija mhux biss it-tama tagħna, ma din hija wkoll l-għajta tagħna. Kristu qam mill-imwiet, tassew qam mill-imwiet. Ejjew inħalluh idawwal iċ-ċirkustanzi mwera kollha tagħna u tad-dinja. Ejjew inħalluh iqawwi it-tama tagħna. Ejjew inħalluh jagħtina dik il-ħajja ġdida li hu kiseb permezz tal-passjoni, tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Tassew u qam minn bejn l-imwiet. Nawguralkom lejt it-tajjeb mimli tama fi Kristu rxoxt, fi Kristu rebbieħ. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.